Jiena sirt naf li l-oriġini ta' dal-fajl imorru lura. Lura l-fatt li persuna avviċinat il-Prim Ministru, informat il-Prim Ministru li hemm informazzjoni dwar il-każ ta' Icon Limited, eċetera, eċetera. Il-Prim Ministru naħseb għamel sew qal jien ma rridx inkun naf, għaddi l-affarijiet il-Kummissarju tal-Pulizija. Dil-persuna ma ddiċ l-affarijiet il-Kummissarju tal-Pulizija, għaddita minflok lill-persuna l-oħra fil-forzi tal-ordni u dil-persuna l-oħra għaddita l-kelmita jew diskutiet ma' persuna ħanidu hekk taħt il-kappa ta' Ministeru u minn hemm dal-fajl li kien forsi 4 pulizzieri joħxon naqas u sar 3 pulizzieri joħxon. Jiena da kollu jafuh il-pulizija u jien mifhum li l-pulizija qed jinvestigaw. L-ħaġa tal-iskandament li meta xi ħadd jgħid li ma kinux jafu b'dan il-każ 2.5 snin ilu, jiena nkun l-ewwel wieħed li ngħidilhom li ma nemminhomx. F'kummenti ma' One News, l-editur maniġerjali tal-Gazzetta Malta Today, Xavier Balzan, jiżvela li l-Gvern kellu informazzjoni dwar l-iskandlu tal-qoti tal-commissions fuq xiri taż-żejt fl-Ene Malta sa minn 2 snin ilu u aktar minn hekk li din l-informazzjoni ġiet imbabsa sakemm waslet għand it-Tax Compliance Unit biex tkun investigata. Il-Ministru Tonio Fenek fil-jiem li għaddew għalli fajl b'informazzjoni dwar George Farrugia kien għadda mill-Ministeru tiegħu qabel wasal għand it-Tax Compliance Unit. Ma' One News, Xavier Balzan jikkummenta fuq il-każ ta' Ray Ferris li l-ħamis filgħodu tressa il-qorti akkużat li fost l-oħrajn irċieva platt tal-fidda. X'għandhom x'jaqsmu? Tixħim ta' 800,000 euro, issa da hemm iktar tixħim, ġifieri flejjes kbar. Ma platt tal-fidda, x'għandhom x'jaqsmu? Kompletament. Ġifieri qisna nitkellmu dwar il-jum fantu nemla. Balzan jgħid ukoll il-pulizija seta' tressaq dawk li fi kliemu huma l-ħut il-kbar f'dan l-iskandlu mingħajr ebda bżonn tal-proklama. Jiena insostni li ma kienx hemm bżonna, din hija l-ewwel darba ngħidha u qed ngħidha iktar u iktar għax il-provi li qed jinġiebu jew id-dikjarazzjoni ta' Frank Samut kif qed joħorġu fil-qorti huma biżżejjed it-tarif li ngħata mill-Malta Today pubblikata li ħadu l-pulizija. Jien naħseb li l-proklama ta' George Farrugia tmur lil minn dak li qed nifhem jien li qed jifhmu n-nies. Jien naħseb li sfortunatament di se tkun repetizzjoni bħal proklama ta' xi 15-il sena, 16-il sena ilu fejn iż-żmien itiena parir u nindunaw li din proklama saret f'mument jew saret blaġla jew hemm xi ħaġa li jiena ma nistax nifhem jew ma nafx. Jgħid li jekk ser jibda jintuża bħala kejl il-każ ta' Ray Ferris, allura jmissu jittella l-qorti il-kabinet kollu. Ma jekk nużaw dal-kejl, mela jiena nissuġġerixxi lill-pulizija li jinterrogaw il-politiċi kollha, mod speċjali il-kabinet, u jistaqsihom meta rċevew rigali ta' dan it-tip, ta' dan il-valur, għax mhux hampers biss jirċievu l-politiċi, jipprova jabbinawhom ma' ħinijiet u meta ħadd tieħdu ċertu deċiżjonijiet u jintellaw il-kulħadd il-qorti. Xavier Balzan iżid li bl-istess kejl il-pulizija għandhom jinterrogaw lill-Ministru Tonio Fenek. U b'dan il-mod ukoll jien nistaqsi għalfejn mela il-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenek ma jitressax ukoll. Għax fil-preżenza ta' George Farrugia, mal-mara taħuħ, ippreżentalu arloġġ tal-lira. Bl-istess kejl u jiena safejna fien, fimni, minix dilettant ta' platti tal-fidda, imma naħseb il-platti tal-fidda ferm inqas fil-valur minn arloġġ tal-lira. U rrid nfakkar min jagħmel arloġġ tal-lira ħafna għandu jkunu dilettanti jiġifieri biex nosservalaw dan il-punt partikolari. Jien naħseb l-istess kejl fejn inti għandek Ministru li hija f'pożizzjoni ta' deċiżjoni, ta' mhux deċiżjoni fuq kontratti żgħar, ta' deċiżjoni ta' policy making, ta' l-mod kif isiru l-affarijiet. U Chief Project Officer tal-Ene Malta li mandu ebda suppost influenza procurements, mela bl-istess kejl naħseb li l-pulizija għandhom jiġru ta' ġifieri, anzi jitgerbu biex ukoll naħseb jinterrogaw il-Ministru tal-Finanzi.